Bħal dan iż-żmien 10 snin, Gvern Nazzjonalista kien iżid is-surcharge fuq il-kontijiet tal-elettriku b'55%. Il-Partit Laburista nnota referenza f'dan is-sens fil-Gazzetta Times of Malta u sostna li ż-żieda waslet fl-istess żmien li l-Kabinett Nazzjonalista kien ta' żieda lilu nnifsu ta' €500 fil-ġimgħa. Il-Partit Laburista tenna wkoll li l-politika li qed jimbotta l quddiem Simon Busuttil illum hija garanzija ta' aktar tniġġis u garanzija ta' kontijiet ogħla. Il-Partit Laburista qal li dan juri kif l-istess Busuttil għadu jaħseb l-istess mod li 10 snin ilu wassal biex kien hemm żieda ta' 55% fis-surcharge minn gvern li hu kien jagħmel parti minnu. Sostna wkoll li l-kap tal-Oppożizzjoni llum irid li jreġġa' l-arloġġ tiegħu u l-Maltin u l-Awċin iħallsu kontijiet ogħla. B'kuntrast qal il-Partit Laburista il-Gvern preżenti naqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'medja ta' 25% li jfisser €80 miljun fl-ekonomija fil-bwiet tal-familji Maltin u Awċin u n-negozji. Intqal ukoll li l-Gvern qed joffri stabilità li permezz tagħha wieħed ikun jista' jippjana l-aktar in-negozji. Id-differenza qatt ma kienet daqshekk ċara. Simon Busuttil garanzija ta' kontijiet ogħla. Joseph Muscat garanzija ta' kontijiet irħas, temm jgħid il-Partit Laburista.